Il-qorti ordnat sabiex Jaume Calleja ta' 34 sena jinżamm arrestat. Huwa tiġi akkużat li allegatament xtara u pprova jdaħħal splussiv f'Malta. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet li allegatament Jaume Calleja pprova jixtri l-valenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Il-pulizija tinvestiga min kien fil-mira tal-imputat. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Denise Mallija ta' 44 sena minn Ħattart ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata b'miżappropriazzjoni ta' fondi ta' aktar minn 10,000 euro. Hija akkużata li ħadet il-flus mill-kumpanija Valletta Gateway Terminals, il-kumpanija li kienet taħdem magħha. Hija wieġbet mhux ħatja. Tliet ġuventur ta' bejn 13 u 22 sena mill-Belt qed ikunu investigati mill-Pulizija wara li allegatament wettqu serqa minn stabbiliment fit-triq it-Teatru l-Antik il-Belt. Il-każ ġara matul il-lejl tal-Erbgħa u l-Ħamis, hekk kif il-Ħamis filgħodu sit il-ħanut mar-Lassa biex jirrapporta li kien għadu kif ġie misruq wara li sab ix-xater maqlugħ minn postu. Immedjatament il-Pulizija marret fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-kaxxa tal-flus kienet żgassata u nstaraq ammont ta' flus kontanti. Dawn it-tliet żgħażagħ mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin, filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.